In-nassaba din is-sena fil-ħarifa jistgħu jaqbdu bejniethom 33,200 għasfur li jinkludu l-għasafar tal-għana, il-malvizz u l-pluviera mill-ġimgħa sal-aħħar tas-sena. Dan huwa l-istess ammont tas-sena li għaddiet. L-istaġun tal-insib se jiftaħ wara l-Gvern laqa' rekomandazzjonijiet tal-Kumitat Ornis. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri wara li ġie ippubblikat l-avviż legali li permezz tiegħu nassaba jkunu jistgħu jipprattikaw id-delizzju tagħhom sal-aħħar tas-sena. Importanti li n-nassaba tagħna josservaw il-liġi u jirrapportaw il-qbit tagħhom real life. Hemm numru ta' restrizzjonijiet fosthom li kull nassab, speċjalment dawk tal-għana għandhom bag limit ta' 10 għasafar, importanti li dak li jkun jirrapporta permezz ta' telefon, hemm in-numri fil-liċenzja tagħhom li jistgħu jċemplu fuqhom. Matul dan il-perjodu nassaba biss liċenzjati b'liċenzja speċjali tal-insib fil-ħarifa maħruġa mill-White Birds Regulation Unit jistgħu jipprattikaw l-attività tal-insib fiż-żoni irreġistrati. Il-limiti ġenerali nazzjonali għall-għasafar tal-għana baqa' l-istess bħas-sena l-oħra, jiġifieri dak ta' 12,000 ġojjin, 800 gardell, 4,500 verdun, 2,350 ekru, 500 tasfur ta' żebbuġ, 5,000 sponsun u 2,350 apparell. Filwaqt li l-limitu nazzjonali tal-pluviera ġie stabbilita l 700 tasfur u dak tal-malvizz għal 5,000.